Fl-implementazzjoni tat-tieni fażi tal-Labour Migration Policy li qed tirrivoluzzjona l-mod kif jinġiebu f'pajjiżna ħaddiema minn pajjiżi terzi tħabbru sett ta' miżuri ġodda li se jibdew jiġu attwati mill-ewwel ta' Jannar li ġej. F'konferenza fil-bini tal-Aġenzija Identità fl-Imsida il-ħamis filgħodu, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg u l-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri ħabbru l-miżuri l-ġodda li se jkomplu jibnu fuq l-ewwel set favur integrazzjoni aħjar tal-ħaddiema barranin. Il-Ministru Camilleri introduċa il-Pre-Departure Course, waħda mill-iktar miżuri ġodda importanti għal dawk li japplikaw xogħol f'pajjiżna għall-ewwel darba. Il-miżura hija ddisinjata biex tassigura li kull min jiġi jaħdem hawn jilħaq ħiliet bażiċi standard. Il-kunċett tal-miżura u simili għas Skills Pass li diġà qed jitħaddem sew fis-settur tat-turiżmu u l-ospitalità u se tkun maqsuma fuq żewġ fażijiet li jinkorporaw l-integrazzjoni nazzjonali ma' ħtiġijiet speċifiċi f'ċerti setturi. L-applikanti kollha jridu jitgħallmu dwar il-ħajja f'Malta u kunċetti bażiċi bħal għarfien bażiku tal-lingwa Ingliża, dwar il-kultura, regoli bażiċi ta' iġene, drittijiet u obbligi fuq il-post tax-xogħol u r-rispett ta' drittijiet ċivili fost oħrajn. Dan it-test jiswa €250. It-tieni parti fejn ċerti setturi jeħtieġu iżjed taħriġ speċifiku, il-ħaddiema prospettivi ikunu jridu jiksbu is-Skills Pass. Il-Pre-Departure Course se jibda mill-5 ta' Jannar li ġej, fejn ukoll se jibda jitħaddem Skills Pass Portal fejn isiru wkoll verifiki personali f'ċentri ta' assessjar madwar id-dinja. Mill-ewwel ta' Marzu mbagħad l-Aġenzija Identità se tibda tikkunsidra biss applikanti li jkunu għaddew minn dan il-proċess. Bħala Maltin m'għandna obbligu ninbidlu għal ħadd. Ħadd ieħor li ġej fostna jeħtieġ jinbidel għalina. U allura qed nintroduċu dan il-kors u anke eżami li wieħed irid jagħmel qabel japplika biex jiġi jaħdem f'pajjiżna. Huwa mod ta' filter kif nattiraw f'pajjiżna ħaddiema ta' kwalità. Miżura oħra li ħatibda tiġi implementata f'Jannar u kors għal dawk il-barranin li diġà jinsabu fostna. Fl-intervent tiegħu id-Deputat Prim Ministru tenna li dan isegwi wkoll dak li qed iseħħ fit-turiżmu. Kellek diġà bidu f'dak li għandu x'jaqsam is-settur tal-ospitalità u t-turiżmu illi issa dik l-esperjenza se tkun qed tingħada fuq kull ħaddiem li jkun ġej jaħdem fostna lil mis-settur u għal daqstant dik tfisser illi tajjeb nirringrazzjaw lill-operaturi fl-oqsma tat-turiżmu u l-ospitalità tal-mod kif ikkollaboraw mal-Gvern. Ma dan tħabbar li wara li jkunu ilhom jaħdmu hawn għal iżjed minn sena, barranin jistgħu jġeddu l-permess tax-xogħol tagħhom għal perjodu itwal kemm il-darba jilħqu l-kriterji mitluba. L-ispejjeż għat-tiġdid se jkun ta' €150 għal kull sena. Ingħad li l-miżuri l-ġodda għandhom lan li jkomplu jsaħħu s-settur tax-xogħol f'pajjiżna waqt li jkun hawn iżjed stabbiltà fin-negozji.